F'ċertifikat ieħor ta' livell għoli fil-qasam tal-ospitalità f'pajjiżna l-Prim Ministru Robert Abela inawgura restorant ġdid Malti fiċ-ċentru ta' Londra. Dan hekk kif Aki London fetaħ il-bibien tiegħu wara s-suċċess lokali li kiseb dan l-istabbiliment fil-Belt Valletta. Waqt l-inawgurazzjoni Dr. Abela sostna kif l-investiment li sar f'dan l-istabbiliment minn DB Group jixed ekonomija lokali b'saħħitha. Il-Prim Ministru sostna li l-ftuħ ta' dan ir-restorant juri biċ-ċar li l-kumpaniji lokali ta' pajjiżna huma fiduċjużi, ambizzjużi u lesti li jikkompetu globalment f'dan is-settur. Dr. Abela qal li dan is-suċċess u attribwit ukoll għall-avvanz kulinarju b'saħħtu li rajna f'Malta fl-aħħar snin u li hu rifless ukoll fil-gwida tal-Michelin għal din is-sena. Sattant waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru żar l-uffiċini tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA li wkoll huma bbażati f'Londra. Hemmhekk ultaqa' mal-ħaddiema bil-Prim Ministru jirringrazzjahom tal-li qed iwasslu l-aqwa riklam għal pajjiżna. Dr. Abela żar ukoll il-Kummissjoni Għolja Ingliża fejn hemmhekk akkumpanjat mill-Kummissarju Għoli ta' Malta Renju Unit Stephen Montfort iltaqa' mad-diplomatiċi Maltin.